Nisa Laburisti għandha eżekuttiv ġdid b'Nikita Alamango konfermata fil-kariga ta' President għas-sentejn li ġejjin. Dan wara l-laqgħa ġenerali annwali li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. L-eżekuttiv il-ġdid huwa magħmul ukoll minn Jennifer Tabone, Elenia Desira, Perla Ġus, Jana de Bonogrek, Michelle Sherry, Sara Haider u Claudette Spencer. Waqt li indirizza l-laqgħa ġenerali annwali ta' din il-fera, il-President tal-Partit Laburista Elix Xiberras iddeskriva dawn l-okkażjonijiet bħala importanti għax ikomplu jibnu l-partit tal-ġejjieni. Huwa sostna li t-tiġdid li għaddej minnu l-Partit Laburista huwa reali fil-waqt li nisa Laburisti fera essenzjali għat-tibdil li qed isir fil-pajjiż. Dr. Xiberras qal li l-liġijiet inbidlu imma l-kultura għadha ma nbidlitx u għalhekk jeħtieġ fera tan-nisa aktar b'saħħitha iżjed minn qatt qabel biex nisa Laburisti jkollha vuċi li żomm il-partit ħaj. Appella biex waħda mill-prijoritajiet tal-eżekuttiv il-ġdid ta' nisa Laburisti għandha tkun il-Partit Laburista jkompli jaħdem għal ġid tal-Maltin u l-Awċin. Nikita Alamango qalet li dini okkażjoni ta' riflessjoni fuq dak li twettaq minn din il-fera fis-sentejn ta' qabel u x'hemm bżonn biex isir fit-terminu li ġej. Rimit tagħna huwa li nkomplu nkunu kemm jista' jkun rappreżentattivi li nqajmu diskussjonijiet kemm ukoll fuq topics li huma forsi magħrufin li huma tan-nisa bħala IVF, domestic violence, etc. però anke issues oħra li mhux bil-fors marbutin mal-marra Maltija fis-soċjetà ma immissuha xorta bħat-teknoloġija u liġijiet oħra li aħna minn żmien għal żmien inqajmu nieħdu sehem diskussjonijiet u nkomplu nkunu katalisti fih dan il-Partit Laburista. Matul il-laqgħa ġenerali annwali ġew ippreżentati r-rapporti ta' ħidma fosthom dak amministrattiv, finanzjarju u tal-Kummissjoni Elettorali. Bekk it-tliet ferat Laburisti dawk taż-żgħażagħ tal-veterani u issa wkoll tan-nisa għandhom eżekuttiv ġdid li t-terminu tagħhom jiskadi fl-2027.